Il-Prim Ministru Robert Abela inkredibilment minflok skuża ruħu mad-deputat tal-Partit Nazzjonalista Tony Bezzina għal fake news li xerred dwaru spiċċa il-nistell dubju fuq il-kredibilità tar-rapport tal-Kummissarju tal-Standards. Fit-tmiem is-sena li għaddiet Robert Abela kien għamel kampanja sieħa kontra Tony Bezzina fejn qal li hu ma jattendix għax-xogħol bħala perit mal-Gvern. Il-Prim Ministru kien għamel dan propju fi żmien meta faqqgħu l-iskandli marbuta mal-eks Ministru Clayton Bartolo, il-Ministru Clint Camilleri u Amanda Muscat. Iżdissa l-Kummissarju tal-Standards xejn kompletament dawn l-allegazzjonijiet u għalhekk kif missoq il-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Labor flimkien ma' Robert Abela għandhom jagħmlu apoloġija. Però meta dan l-istazzjon staqsa lil Abela jekk se jagħmel apoloġija dan mhux tal-li rrifjuta tal-ittefa' dubju fuq il-kredibilità tal-konklużjonijiet tal-Kummissarju u kompla jgħid li hu għal il-fatti. Lest tagħmel apoloġija fil-konfront ta' deputat. Naħseb li l-Kummissarju tal-Standards kellu parti mill-istampa li kellu qudiemu. Ma provdejtlux evidenza. Jiena l-mentatur ma kontx jiena ħalli nkun ċar ħafna. Jiena qatt fatti. Mhux hekk biss iżda inkredibilment baqa' jgħid li Tony Bezzina għandu jagħmel apoloġija. Xetiena joħroġ ukoll ġifieri ma tantx. Standard Commissioner qal ma tantx wieħed jiskuża ruħu fil-konfront ta' Tony Bezzina, naħseb iktar Tony Bezzina għandu jiskuża ruħu mal-poplu Awċi u Malti. Il-Kummissarju tal-Standards ma sab xejn lanqas fil-każ tad-deputati oħra tal-Partit Nazzjonalista li dwarhom saru allegazzjonijiet simili mill-Partit Laburista u mill-fazzjoni estremista fiħdanu. Fil-każ ta' Shadow Minister Ivan Bartolo u Robert Kutajjar il-Kummissarju tant ma sab xejn li ddeċieda li lanqas kien hemm lok li jiftaħ investigazzjoni fuq l-ilmenti li tressqu kontrihom. Anke akkużi simili kontra d-deputat David Aġus kienu sempliċement invenzjoni min-naħa tal-Labor.